Importanti ħafna da żminijiet. Aħna dal-aħħar sena jina niddiskutu ħafna liġi ġdida ta' Child Protection Act li għaddit mill-Parlament f'Jannar u bħalissa qiegħda on hold. Importanti ħafna li niddiskutu riformi neċessari fis-sistema ta' Child Protection Malta għaliex hemm bżonn riformi kbar. Jina niddiskutu fuq dawn ir-riformi dal-aħħar 20 sena. Huwa moment ukoll fejn niddiskutu wkoll il-kwalità ta' kura li ħana noffru lil dawn it-tfal. Tfal li ma jistgħux jgħixu fil-familji tagħhom għal raġunijiet varji. Uħut minnhom imorru fid-dar ta' foster care placement u uħut minnhom imorru fid-djar residenzjali. Illum dal-aħħar batin tkellimna ħafna fuq li m'għandniex bżonn istituti fid-dinja u aħna naqblu ħafna magħha, aħna istituti m'għandniex, aħna għandna 5 djar li mmexxu fejn aħna it-tfal huma numri żgħar għandhom individualized program magħhom, għandhom carers stabbli u aħna nibbażaw ħafna fuq ir-relazzjonijiet li jibnu mal-carers tagħhom.